ċaħna tfal, jiena l-fera fil-ħana, għax kien imma suru għalli, Miss Sonja, it-tfal ta' xedin jgħamlu d-dar, edin jgħraw u jistudjaw dak li tajdilom l-allima, u edin jgħraw il-video stijab, u kiku taf kem saru jgħafu jgħraw. U li dan asfullatu jiena mill-ħana jgħibsanani, billi jissa jgħafu jgħraw il-kelim u sentenzi, illum se nibda xaħġa ftit speċjali, xaħġa naqra differenti. Illum sa nagħmlu l-artiklu tfal. Mela, bil-Malti għandna artiklu ftit speċjali u importanti ħafna. U ngħidulu il-tfal. Nikdbuha billi nagħmlu litri il u għandna dak li jgħidulu sink. Dak is-sink ma jagħmel l-ebda ħoss u ma ngħidux. Mela, l-artiklu wien li npoġġuh quddiem kliem biex jagħmilhom iktar speċjali. Bħal ngħidu aħna, jekk jingħaj ikolli l-kelma jum, jekk inżid il quddiem jum, issa se jkolli il-jum. Tfal, issa għandi xi ftit kliem għalikom. Illi ċerta li tafu taqraw wieħedkom, tlaqna tfal. Proset tassew, għax il-fira għarajtu għoddaj jibdawk il-klim bl-artiklu b'kollox, mel-issa, ħejjej talikom, xiftit sentenzi illi fihom sissibu l-artiklu koll. Talikom! Wow, tfal, il-vera bravi! Jien, se narġaw kumma kom darboħra, sakka tfal!